of a Dream u t-titlu tal-isware tal-Iskola Giovanni Kurmi Higher Secondary fin-Naxxar. Din is-sena l-isware hi bbażata fuq il-musical Mamma Mia imma blaqta lokali kif spjega d-direttur tal-isware ta' din l-iskola Stefan Karwana. Bbażata fuq il-blockbuster musical Mamma Mia imma ovvjament tkun ambjentata fuq pajjiżna, anki diversi karattri, anki xenografija fejn jidħol l-aspett kulturali Malti, allura biex inżewġu wkoll aspett li xi ħadd jaf imma xi ħaġa ġdida biex in-nies ukoll ikollhom tagħmel daqsxejn differenti. Karwana qal li ħsieb x-xogħol għaliha beda xahar u nofs wara l-isware tas-sena l-oħra. Spjega li f'nofs Mejju beda x-xogħol fuq x'se tkun it-tema tal-isware għas-sena ta' wara. Minn hemmhekk 50 student u studenta bl-għajnuna ta' tim ta' produzzjoni magħmul minn għalliema u studenti jaħdmu qatih biex itellaw 3 serati ta' sware annwali tagħhom. Tkellimna ma' 3 studenti dwar xi fisser għalihom dawn ix-xhur ta' provi li kollha jsiru wara l-ħin tal-lezzjonijiet. Ħafna mużika mill-aqwa, atturi bravissimi, sfin mill-aqwa għandna tim bomba din is-sena, kulħadd qed jaħdem ħafna biex intellaw show mill-isbaħ. Eċitati ħafna biex intellaw dan ix-show. Ħin vera sabiħ għalina bejnietna u hija opportunità vera tajba mill-iskola fejn għandna l-istudenti nkunu nistgħu ningħaqdu kollha flimkien u nissoċjalizzaw u nagħmlu ħbieb ġodda u nsiru nafu iktar lil xulxin. Huwa xogħol kbir, ġifieri naħdmu fuq u għal żmien twil, bdejna f'Ottubru, hemm ħafna xogħol wara l-kwinti u ġifieri tibqa' hawnhekk tard, tagħmel xi ħaġa d-dar u tiġi xi ħaġa, imma at the end of the day kulħadd għamel semu u peress li kulħadd għamel semu għandna prodott vera tajjeb għal meħajġi jarana. L-isware ta' Giovanni Kurmi Higher Secondary fin-Naxxar se ssir il-ġimgħa is-Sibt u l-Ħadd li ġej.